xi tridu tatuni u jiena nagħtikom lil Ġesu f'idejkom. U huma tawh 30 biċċa tal-fidda bħala ħlas. Il-30 biċċa tal-fidda għandhom sinifikat preċiż fil-profezziji tat-Testament l-Antik. Il-profeti ifakruna li l-ħlas biex wieħed jixtri skjaf li jsir tiegħu kien propju 30 biċċa tal-fidda. Dak kien il-prezz li il-kapijiet u l-qassissin il-kbar offrew lil Ġuda l-Iskarjota. Daqshekk stmawh il-Ġesu. Daqs skjaf. U dan il-prezz ifakkarna f'dak li jallimna l-Apostlu missierna. Sar bniedem ħal forma ta' skjaf, ta' qaddej. Il-qaddej li jagħti ħajtu għal ħbiebu. L-iskjaf li hu jinbih jeħles lilna il-midinbin. Ġuda l-Iskarjota qabel imut b'mod traġiku jirrealizza li d-demm ta' Ġesu kien id-demm ta' bniedem innoċenti, ta' bniedem ġust. Dak id-demm innoċenti jeħlisna. Dak id-demm ta' bniedem ġust jagħmel lilna ġusti. Xi tridu tatuni u jiena nagħtikom lil Ġesu f'idejkom. Dawn il-kliem f'dawn il-ġranet ta' din il-burraxka li għaddejjin minnha għandhom sinifikat li jaqsmilna qalbna. Għax aħna fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija ma jistax ikollna lil Ġesu Ewkaristija f'idejna. Xi tridu tatuni u jiena nagħtikom lil Ġesu f'idejkom. Aħna llum noffru qalbna, noffru dak kollu li aħna, bit-talba li jasal iż-żmien u ma jdumx li fil-laqgħa tagħna fil-knejjes eżis tagħna jerġa' jkollna lil Ġesu f'idejna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier
u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem b'fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew irresqu t-talb tagħna quddiem il-Missier bil-merti tal-passjoni mqazza ta' ibnu il-Għażiż. Nitolbu l-ewwel nett għall-Papa Franġisku biex il-mulej jagħtih qawwa, den u saħħa. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għall-isfijiet kollha tal-Knisja, għas-saċerdoti, għad-djakni, għar-reliġjużi, għall-katekisti, għall-lajċi kollha miż-żewġin u dawk impenjati biex inti tagħtina l-grazzja li f'din il-ġimgħa ngħixu miegħek din il-ġimgħa ta' mħabba qaddisa. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għall-mexxejja tal-ġnus, mod speċjali għal dawk li qegħdin imexxu lil pajjiżna biex inti mulej tagħtihom id-den, is-sabar u l-għerf. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għall-anzjani tagħna li qegħdin fi djarhom u li l-awtoritajiet qegħdin jitolbuhom biex jibqgħu ġewwa għas-saħħa tagħhom. Nitolbuk mulej tberikhom bil-paċenzja bi spiritu ta' vera mħabba u ta' vera devozzjoni lejk. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għalina wkoll biex int fil-ħnina tiegħek tħarisna minn kull hemm, minn kull tiġrif u tagħtina d-don tas-saħħa. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għal-morda fl-isptarijiet tagħna, mod speċjali dawk milquta mill-pandemija tal-COVID-19, lill-istaff kollu mediku, it-tobba, l-konsulenti, in-nurses, l-istaff paramediku, daw kollha li qegħdin jieħdu ħsieb ir-residenti f'istituzzjonijiet madwar pajjiżna biex inti tkun is-saħħa, il-faraġġ u l-qawwa tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għal dawk li mietu f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet f'Malta u Għawdex u madwar id-dinja biex int mulej tkun il-mistrieħ ta' dejjem tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna dan il-jum solenni li fih qegħdin infakru ħadd il-passjoni tiegħek u għatina l-grazzja li aħna nkunu bħalek għaddejja li nagħtu ħajjitna għall-proxmu. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.